Fit-tieni kwart ta' din is-sena Malta reġgħet irreġistrat tkabbir ekonomiku. Tkabbir reali ta' 2.9% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Dan ifisser ukoll li għall-ewwel nofs tas-sena pajjiżna rreġistra tkabbir ekonomiku ta' 3.4%. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna reaġixxa għal din l-aħbar billi qal li jinnota b'sodisfazzjon li tkabbir fil-prodott domestiku gross huwa fost l-aqwa fiż-żona euro u fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt Malta tinsab fis-sitt post meta wieħed jikkunsidra it-28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea u t-tieni l-aqwa fiż-żona euro. F'termini nominali l-prodott domestiku gross żdied b'4.2%, xi ħaġa li fil-kliem il-Ministru tal-Finanzi għandha tħalli impatt pożittiv fuq il-finanzi pubbliċi ta' pajjiżna, b'mod partikolari id-dejn u d-deficit. Il-Professur Scicluna qal li din ir-rata ta' tkabbir ekonomiku hija riżultat tal-konsum u l-investiment privat. Fit-tieni kwart ta' din is-sena l-pagi mħallsa lil ħaddiema żdiedu bi 52.4 miljuni. Dan jindika li l-parti l-kbira ta' tkabbir ekonomiku mar għand il-ħaddiema. Kien irreġistrat ukoll tkabbir konsiderevoli fil-qlieħ tan-negozji, dan żdied b'13 miljun u 200 elf euro. Il-valur miżjud gross żdied b'4.1% meta mqabbel mal-istess kwart is-sena li għaddiet. Dan jirreferi għal dak li l-industrija u l-qasam tas-servizzi jipproduċu. Il-Professur Scicluna qal li dawn ir-riżultati juru li r-riżultati miksuba fl-ewwel xhur tas-sena qegħdin ikunu sostnuti. Temm jgħid li fl-ekonomija dan ifisser aktar xogħol u dħul aħjar. Intant din l-istatistika ġib fix-xejn argumenti tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Jumejn ilu d-deputat Mario De Marco Cristi De Bono ħarġu stqarrija fejn esprimew tħassib dwar l-andament ekonomiku u qalu li l-Gvern għandu jagħmel pjan għal dan is-settur. Iżda inqas minn 48 siegħa wara l-istqarrija tagħhom ħarġu iċ-ċifri tal-NSO. Dawn urew li s-sitwazzjoni hija differenti ferm milli jgħidu huma.